Bil-kampanja l-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista tkompli teħrax u tiftaħ feriti għal fazzjonijiet differenti li qed jaħdmu għaż-żiemel tagħhom l-attakki fil-beraħ żdiedu. Minkejja l-imkejjen fid-Dar Ċentrali spjegaw li sar sforz biex dawn l-attakki fil-beraħ jonqsu kull ma jmur il-kandidati qed jagħmlu ta' rashom. Fil-pjazza ta' Buġibba Adrian Delija fetħela u qal li l-kap caretaker Simon Busuttil kien medi kampanja għal Chris Said. I understand that Simon Busuttil is busy campaigning with Dr. Chris Said. Għal din id-dikjerazzjoni ta' Delija kienu bosta l-attivisti nazzjonalisti li ħassuhom irrabjati għal dak li qed jaspira jsir kap ma rażżanx irsienu imqar sa nhar is-Sibt li ġej. Iżda oħrajn ħassew li Delija għadda messaġġ ċar lil Simon Busuttil biex bekk komplet l-attitudni ta' aħna u huma fil-Partit Nazzjonalista. Intant rapport li der fil-Malta Today juri biċċar il-qasma li teżisti fil-Partit Nazzjonalista. Dan għax jekk f'Buġibba Adrian Delija ma qatx jomoda wis inqasam hekk Simon Busuttil. Fuq grupp ta' WhatsApp li fih hemm il-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista, Busuttil qal li hu għajb li dak li jrid joħodlu postu jattakkah. Busuttil żied jispjega li Delija rrefera għal dera tal-kap caretaker ma' Chris Said waqt il-festa tal-Mellieħa. Intant għalkemm mhux magħruf min għadda dak li kiteb Busuttil lil Malta Today, wieħed jinnota l-uħud mill-grupp parlamentari bħal Herman Schiavone, Clyde Pooley, Gianpier De Bono u Kristi De Bono ħarġu onqhom għal Delija. Hawnhekk l-istess imkejjen qalu li Busuttil lanqas jista' jafda lilu nnifsu aħseb u ara lil ta' madwaru.